Għall-Partit Nazzjonalista l-aqwa mudell biex il-pajjiż jimxi l qudiem huwa bbażat fuq l-introduzzjoni ta' iżjed piżijiet finanzjarji għal ħaddiema u għal min iħaddem. Il-Gvern qiegħed jinsisti li mhuwiex żmien opportun għall-introduzzjoni tal-hekk imsejħa Second Pillar Pension li sarraf f'aktar piżijiet lil ħaddiema. Jemmen li dan huwa żmien ta' ħolqien ta' impjiegi u mhux ta' introduzzjoni ta' miżuri li jagħmlu l-kuntrarju. Iżda fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap tal-Oppożizzjoni Mario De Marco tkellem minflok Simon Busuttil u għalhekk. Għadnilu dwar il-Second Pillar Pensions, ma ejjew nibdew nitkellmu dwar x'nistgħu nagħmlu fuq dan il-ħaġa. Però l-Gvern jixtieq jinjora. Altru mill-injora s-sitwazzjoni ta' min għandu l-inqas tħul, dan il-Gvern għall-ewwel darba f'20 sena żied il-pensjonijiet. Dan il-Gvern irid li kull min għandu pensjoni baxxa jibbenefika indipendentement mill-età tiegħu. Għalhekk mill-ewwel ta' Jannar 12,000 anzjan se jgawdi minn żieda fil-pensjoni. Mis-sena d-dieħla l-inqas pagament ta' pensjoni kontributorja u bonus għal min għandu ħlas suffiċjenti se jkun ta' 7,280 euro fis-sena, 140 euro fil-ġimgħa. Iż-żieda fil-pensjoni għal dawk li se jibbenefikaw minnha tkun ta' medja ta' kważi 9 euro fil-ġimgħa għal dawk minn 75 sena l fuq u ta' 8 euro għal dawk taħt il-75 sena. Dan kollu jindika differenzi radikali bejn gvern li jixtieq jgħin lin-nies joħorġu jew jibdew ħerġin mir-riskju tal-faqar u oppożizzjoni li donna għadha temmen fil-faqar bħala perċezzjoni.